video 101 jippreżenta. Rajt right? Malta Timbidel, ta' Herbert Ganado. Jaqra Manuel Kauki. l-Amerika komplit is-sostni l-izvilup tal-ġappun. U l-Maltin li kienu l ewwel ħadu daqqa bit-titoli russi u imbaħt bit-titoli ċinizi, b'dew jishtru it-titoli ġappunizi li kienu għadhom jinxtraw bi prezz baxx sew. Għax kien għadhom ma li u kien ilhom ma jħalsu minn mindu l-Ġappun daħal fil-gwerra tal-1941. Iż dal-ġappun barra li kien dejjem pajis serju u pajis li rrit isem tajjeb fid dinja kummerċali u industrijali kien appoġġat mill-Amerika. Alekk, il-Maltin li kellom il-flus u li setaw jinvestu għom u jistennew sa' it-titoli Ġappuniżi aħalsu, għamlu sew li xtraw mijiet ta' eluf ta' titoli Ġappuniżi. Kienu a good risk Ħafna Maltin oħra beżaw u baqgħu jixtru il war loans. Għamlu l-iżball enormi li xtraw l-undated war loans li ma kellhomx data ta' meta jiġu mifdija. Titolu bla data jista' jfisser l-eternità. U għaluf ta' Maltin li xtraw il war loans bil-miljuni in Trid tkun miġnun tħallat il-Ġappun mal-Ingilterra kienu jgħiduli l-Ingilterra nijizla u l-ġappun tiela. U l-ġappun faċċata ta' ċina għandu la marka warajħ. Kod nir-rispondi għom jien. Jiena għala kelli flus biex nishtri l-ġappunizi u lanqas l ingliżi Il-papa beda jtella u jnizzel. Kieqet jibni d-dar u l-flats tal-furjana li għamulu biex jgħamal ħaġa sew kif kien hopp jgħamal il-papa u jis iktar mill itaħ il-war damage u kellu għalek overdraft għawim mal bank Kellu ħafna titoli taċċili li qatt ma fdajt. Imma li kienu jħallsu. B'limax tagħhom kien iħallas parti mill-limax tal-bank. Beża għalek kibieħhom u jixtri l-Ġappuniżi li kienu għadhom ma ħalsux limax. Il-gwerra tal-Korea bil-biża ta' gwerra mondjali li ġabet kienet komplet ħawditu. Il-papa kien ġeju sejjer il-furjana jikkontrolla x-xogħol tal-bini u kien ġejju sejjer fil-banek jara il pożizzjoni tat titoli. Ma kien xafdom. Ġili fil-axija kien ipoġġi il-fosos ta' Pjazza Filippo Xeberras joqgħod iħares lejn id-dar tiela. Id-dar kien iħobba daqs kreatura tiegħu. Qabel il-gwerra ġili kien jixal parti ġmiela tad-dar u ipoġġi fuq dawk il-fosos we go Għallimni nifem iktar n-nis tal-isla u n-nis tal-rħula li fil-festa jixħalu id-dar rranġata bit-tapiti u bil-portiri u kol fl-aqwa tas sajf biex jorwa l-kulħat. Kol min jissagrifika ruħu biex joħlo u jisawar xaħġa jħoss il-bżon li kun ferħan bija u li juri il-ferħ tijaw. Il-ġenesi stess miktuba biex jifmu għal bnedmin tal-limna li għalla l-imbirek fis seba ġurnata tal-ħol-in wara li kien ħalaq l-art, is sema bil-kwikab kolla li feja, l-bahar u l-annimali u l avur tijaw, il bnedem straħ u gawda l-opra tijaw. Il-ġenisi titkellem fuq għalla bħallik jiku kien bnedem biex nifmuwa iktar. Iżda l-gwerra tal-Korea u kol spiċċat buċċ il-ġit. Stalin, li kellu ħafna divetti gbar, imma li għatma telefis dis dissens ta' prudenza, ma daħħalx ir russja f'dik il-gwerra. U l-Amerikani kellu mis-sens li ma jarġawx jużaw l-atom bomb. Mietu f'dik il-gwerra 3 miljoni koreani. U l-Amerika irnexxi trażan trazzan l-avvanzata tal-komunizmu rinnexxi la tipperswadi li d-dinja tafda u li l-pajizi ma jċedux jekk Russja jew iċ-Ċina Il-gwerra tal-Korea spiċċat fl-1953 u l-Korea ta' fuq u ta' isfel reġgħu lura għal frontieri li kellhom qabel. F'Ottubru tal-1948 Lord Louis Mountbatten reġa' ġie f'Malta. Din id-darba ġi pala Rear Admiral jikmanda the First Cruiser Squadron. Lord Mountbatten isem imsemmi mad Supreme Allied Commander ta' South East Asia l aħħar Viceroy tal-India ġi pala sempliċi Rear Admiral ta' Cruiser Squadron f'Malta. Inti ġejtawn kien allu pandit neru l-ewwel Prim Ministru tal-Indja Indipendenti meta Mountbatten ħalla l-Indja, ġej fama kbira. Iżda ħafna nies tilfu l-fama tagħhom fl-Indja. Inti għex dawn f'perjodu diffiċli ta' kriżi u l-fama tiegħek ma tliftix. Għala bnidem karriera bħal dik bid tal-familja rjali fih, għacċetta post fil-preċedenza ta' Malta kien n-numru tlettaġ u sabruħu taħt ammira lili fil-gwerra kienu taħtu. Missir Mountbatten, billi kellu dem tedesk, kellu jitlaq postu ta' First Sea Lord fl ewwel gwerra. U aktarx bħalrit jivvendika unuru u jilħa fejn kien missiru. Imma kellu jarġa jinżel bosta ta skali tas-sellum tal-karriera tiegħu billi Mount Batten ħafna minn ħajtu f'pajjiżna u kellu ċerta influenza kif naraw fuq l-istorja politika tagħna, ikun interessanti li nkunu nafuħ sewwa. Mr. Mount Batten fl-1905 Malta bħala second in command tal-flotta. Lord Lewis kien diġà ġie f'pajjiżna bħala tarbija u xuħud mill-antenati tijaw mis-seklu 17 kienu kafalliri tal-ordni f'pajjiżna. Il-prinċep Frederick Tahes Darmstadt kien il-kaptan ġenerali tal-flotta tal-ordni u fl-1640 rebaħ l t fattak li għamlu fuq Malta. Meta Lord Louis ġie Malta, pala tifel, Malta kella flotta kbira u l-ħajja soċjali tal fezzjali tal-Navy kienet fl-aqwa tagħha. Fuħiħet mill ballijiet tal-palazz fil karneval mar libes il-kostum ta' kosak li kien batlu bħala regal il-gżar ta' Russja. Fil-bidu tal ewwel gwerra, missiru li kien twilet Prussjan, kellu ibidda l-ismu minn Battenberg f'Mount Batten. Berg ifisser Montagna. Mbaħt kif kellu jirrezenja minn First Sea Lord, Fl-axħar sena tal ewwel gwerra, Lord Lewis kien sub lieutenant fin navy bis salarju ta' 5 xelini kuljum. Kien ġuvni, intelligenti, studjus ta' dettalji, għax kellu dem tedesk u entuzjasta. Id-namra minn primatriċi u mar għall-istess play flondra fl għal 24 darba biex jaraha. Mountbatten għadda minn Malta fl-1921 bħala flag lieutenant tal-Prince of Wales li kien mill-Indja u li waqaf Malta biex jiftaħ l ewwel parlament Malti. fl ewwel ktib, il publikajt il-ritrat ta' dik l-okkazjoni fil-bitħa tal-palazz u Mountbatten jider fl-axħar linja. Fl-Indja il-taqa ma' Edwina Ashley u z Kienet kif jajt fu a zoja Lord Lewis, a society beauty, one of the best dressed women in the world, a great heiress, and so definitely one of the smart set. F'Malta kienet tibrilla fil-palazz, fil-teatru, fil-union club, fil-marsa, of fil-ħafna parties tan-navy li għal-jom kienu jiġu bosta maltin. Flondra kienet iċ-ċentru tal mountbatten set u wahda mill figuri principali tal-Prince of Wales set. Mountbatten Batten kien il-films, kien ħabib ma Charlie Chaplin li ħadimlu film Miao u Malarusa bħala rigal ta' teċ u kienu li daħħal il-films pala metru ta' talim fil-Navy, kien li speed gbir tal cars u tal-motorboats u l-ġiri tijaw, matul Malta mal-prinċe pereditarju tal jugoslavia kien maruf. Kien famuż ukoll fil-Marsa bħala ċelebrità tal-Polo. Kien il-Captain tal-Blue Jackets. Mountbatten kien kien dedikat bisħiħ għax tijaw of navy Speċjalizza fis-signals u fl-1927 laħaq Assistant Fleet Wireless Officer tal-Flotta tal-Mediterran. tal flotta tal mediterran fuq l-istaff ta' Sir Roger Keys li kellu l-bandira fuq il-Queen Elizabeth. Malta i għalija -ja jajdinna Mount fil-ktib ta' ħajtu tifkira tal-qalb u dan għal-bosta rruġunijiet Kodanajxu edwina u jien f-Charming house imsejħa kaza medina U medalt għajt ma' Mountbatten kellu dejjem rikordji sbih xi ta' fuq pajjiżna. Kien hawn f'pajjiżna fizzjaliħor ieħor navy li kien ġie mrobbi mal-familja ta' Mountbatten u li kien in-neputi ta' Lord Lewis. Dana kien Prince Philip, tal-Flotta tal-Mediterran. Fl20 ta' Novembru fl-1947, -er Prince Philip Mountbatten li Re George VI kien taħ titolu ta' Duke of Edinburgh kien iż-żewġ ma' Princess Elizabeth. Lord Lewis kien jaftajjeb sew lil Prince Philip li trabba għandu isu ibnu u lil Princess Elizabeth li pala tifla kien ma' Princess Margaret kien dejjem tilab ma' Patricia u Pamela, iż-żewġ tibniet ta' Lord Lewis u Martu Edwina u meta zewġer Patricia, Princess Elizabeth, am tela ta' Bridesmaid. Alek meta Princess Elizabeth ġiet Malta fl ta' novembru tal-1949, marret taġ mal Mount Battens fid dar tagħhom fi gwarda manġa. Niftakar, darba minnom kont mort nara xi propieta li nam-ministra fi Blackley Street f'tal-pieta. Jienom nizel n-nizla ta' gwarda Manja, għaddit karotza bit tnejn imgħedzin fejn xurxin jisum zewċ tarajjes friski. Kienet Princess Elizabeth ferħana ma zewġa. Kienet ħada kif waslet. F'pajizna kienet għal-alba, nis ma s kienet mur tara tokis u toħroċ t u kienet tant bil-ġnien helu ta' Kaza Medina fil-ponta ta' tela ta' gwarda manġa kienet ġid Malta biex taddi it tieni anniversarju tat-tiċ ma zewġa propju fl-20 ta' novembru. Iżda s-sena 1949 barra li ħallit dawn il-memorji ta' tad dinja ħallit u koll memorja tas sema għaliex kienet għalina is sena tal-Madonna. Id-devozzjoni għal-Madonna i-devozzjoni antika devozzjoni lejn il-Madonna illa sa minn zmin Ġesu Kristu, imma kienet iktar imħabba leha milli devozzjoni liturgika. devozzjoni Liturgika zviluppat storikament ma zvilupp teologiku. Fruma, l-iktar knisja antika dedikata għal Madonna bħala ommalla, hija Santa Maria in Trastevere, fejn il-papir kienu jmorru jiċċelebraw dik il-festa e devozzjoni antika ta' pajjiżna għal madonna i konċentrata fuq l-assunzjoni tagħha u illa fostna sa' mill medjo evo. fl tiegħu il-kulto Mariano a Malta, ippubblikat e fi' xjenza fl-1955, Monsinjur Arturo Bonnici isemminna appuntu id-drawa medjevali tal-Maltin li lejlit l-assunzjoni kienu jaddu lejl jitolbu fil-knejjes id-dedikati lil-Madonna. U kienu jqassmu l-ftajjar u l-imbit l fqar bħalma kienu jamlu l-insara fil-seklu 5. Aktar xalek li din id-drawa sabiħa daħlet f'pajizna sa mill-antik net. Fil-fat, iż-żewġ knejjes principali il-Katedral ta' Malta u l-Katedral ta' Għawdex, sa mill-leqdem zmanijiet, forse qabel is-seklu seba' kienu dedikati lil maria Assunta. U jekk wieħed idur ma' Malta jiltaqa' kull fejn imur ma' knejjes żgbar użar dedikati lil Madonna. Din id-devozzjoni lejn il-Madonna kibred dejjem fostna. Niftakar fi żmieni bosta kważenijiet kbar ta' karattru nazzjonali jew kważi nazzjonali li ffestiġġaw lil Marija Santissima. L-ewwel li saret fi skuniti kienet l-inkoronazzjoni tal konċizzjoni ta' Bormla mill-Kardinal Ferrata. Diġà semmejt l-inkoronazzjoni tal-bambina fl-isla li għalija marru in nies minn Malta kollha. Fl-1931 Malta ikkommemorat solennament il-Konċilju ta' Efeso li iddefinixxa bħala domma il-maternità tal-Madonna. Il-kwadru ta' Damascena li il-kavalliri kienu ġabu magħhom minn Rodi erba mit sena qabel u li kien u għadu venerat fil knizja tal-Griki ta' Strada Vescovo kien ġi fuq il-fosos. Kienu rafawħ erba papasijiet li ġew apposta għal dik ċeremonja. Il-President Merġieqa meċċa proċessjonalment bil-koruna fuq imħadda. Lawċin ridu koll jamlu festi gbar l-Madonna. il santwarju sabiħ taħħom tapinu, mibni mil perit Andre Vassallo fi stil romantiko Lombard ġi inaugurat solenita gbira wara ħdax il-sena tabinni bla mistriħ. Kien triumf iħor tal-ġebla maltija. Fl-1949 ċelebrajna il-Kongress Marjan Nazzjonali minister noqot insemmi l-ħafna funzjonijiet li saru. Ser insemmi biss żewġ manifestazzjonijiet kbar mux tas-soltu f'dik l-okkazjoni. l ewwel manifestazzjoni kienet l espożizzjoni stupenda ta' xuħut mill aħjar pitturi tal-Madonna li għanna f'pajjisna. Dill l-espozizjoni sarif dak il-palazz barok tan sabiħ fejn l-lum em il-mużew tal-katedral il-pitturi tal-Madonna li għanna fuq l-altari man għalawx u maġewx esabiti. Fosto mem mill-lisbaħ kwadri tħana. Btana kollu ġew esabiti bejn pittuni u inċizjonijiet ma 329 opera. Il-post tal-unur fl-espozizjoni ħaditu il-Mate Admirabilis ta' Sandro Botticelli tal-Mużew Nazzjonali il-Madonna kol bambino ta' Lorenzetti, il pietà ta' Antenello di Salipa, il-Madonna mal addisin ta' Filippo Paladini, il-Madonna tal Pilar, il-Madonna fl u il-Madonna mal addisin it-Tlieta ta' Preti, il-Madonna bil-Bambin ta' Carlo Moratta, di ġew kolla esebiti Li kul u ma opra li kull mużew u kull espozizjoni u tagħhom. Kienu l-ewwel tentativ serju f'pajjiżna ta' espożizzjoni artistika ta' dak level. livell l-Kavalier Vincenzo Bonello, Dr. Eddi Vassallo u Dr. Eddi Sammut. Marru jarawa eluf ta' nies. Imma xena sublimi, xena fantastika li ma ninsaqat kienet dik tal-pellegrinaġġ ta' xi 30 jew 40 el kollha bit li telqom il-belt għaddew mid-Duke of York Avenue u nġabru fuq il-fossos tal-Furjana. Kienet xmara ħajja ta' dawl donna ħirġa mill-belt, miexja dejjem għannizla lejn il-Furjana. Għat marajt fħajti kaskata ta' dawl eks-sabih li donna kienet kaskata ta' ilma ta' deb u l-kant kien talba sublimi lil-Madonna. Kot noqot il-furjana fid-dar fejn il-lum em iż-żazza xaddi sara. U dimi ma kienxat emm il-blok ta' binili em il-lum. Stedint l-lisfit jiġu jaraw il-xena mid-dar tijaj. U kella u d il-veduta kolla sa' puterjal sa' kastilja l-Arċis of Gonzi tant entuzjazma ruħu li beda jajd li kollu eċitat ċempel malajr li l-fotografu ta' Times għaxċena bħal din ma' ndiċt dix jieħtieċ li jarawa u liet u lietkom. Mil-gallarija veduta izbaħ mill-ohra il-port kien għadu mimli bastimenti. Il-Sixth Fleet Amerikana kien drat il-portana. L-aircraft carriers kienu jibqaw barra l-port jew imorru f'Marsa Darba minnum ġi bastiment Amerikan bis-Sikorski Helicopters u rajna għall ewwel darba l il helicopters Il-barrakka ntliet bin-nies jarawhom jittajru kważi imissu mal-bjut u jinżlu fuq il gwerta tal-bastiment tagħhom. Kienet novita oħra għal Malta. Jiena rajtom fuq il-bejt. Iżda li li mis-sema flok helikopter ġietni tifla. Kienet tifla sabiħa, l ewwel tifla li kellna wara tlet subin. Jiena li anqas ma kelli ħutibniet tant kont xtaqta. Kella għat li kienet twelid il-fattizzi ta' għalda li jiena kont tant niftakar jekk mux tarbija minn erba jew snin il-fuq ċem mizbaħ fost s-sabiħ min tarbija ġdida. Etrabi u mazbiħ mux bis għaxandum laħamum frisk u roza il nifs taħħum ifuħ, għajne il-leq u ħalqum ċkejken daqs blanzun, imma liktar għaxat għandum ġofjum bicċa mil-ġenna. Għandum fl-innoċenza siħa tagħhom li nerġu natuwom bil-mamudija, il-rikordju tas sema li għadhom kem ħallew. Kolom li temmen fil-ġenna, kol meta toqgħod ħares lejn it-tarbija tagħha ta' ftit ġranet dana tħossu. U kol jekk mhux tifmu. Forsi għalek l-ommijiet jajdu meta trabit u li qed l-anġli. Ridna nsemmu l-ewwel tifla li kellna għal Madonna. Alda kien joġoba l-isem ta' Marina. Ma konċ ċert dak l-isem grek kienx Marija. Jena kien joġobni Mirjam. ċempilt telefon l waħda signorina greka ħabiba tagħna. Għadu kemm kellna tifla. Bravi, minja valda kemm mi meta twildet, murara kemm miħelwa, l-il-mittiġbaħ l-istħajjel għanda minn komit Ritt Rit kħagġa, Marina, xie fisser sew? Marina, mux xat, kif ġi frasek xat? U bid-daħ. Spiċajna semmenja Marija, pora kollox xemmizbaħ minn Marija. U lil Maria dak li sem tant Adela. U għonek, zis-semmeja jkonna niqfu mir-rakkontana l-lum. Nifakarkom li għetti semmaw Rajt right Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Radio 101 nadu kif waslilkom dan il-program bil permes ġentili tal-familja Ganado. Publikazzjoni Klab Kotba Maltin Recording Engineer John Bruno. Ari Manuel Kauki.